Il-festi fl-aqwa tagħhom mhux darba u tnejn nisimgħu xi ħadd għaddej b'xi karozza u xi sidieb ħossu li tinki lil ta' kontrina jew lil ta' faċċata. Dan għax kull ma jmur is-CDs b'diski inkejjużi li nisimgħu fil-festi Maltin u f'partiti tal-futbol dejjem qed isiru aktar popolari. Hemm varjetà sħiħa, anke jekk ħafna drabi kantahom l-istess kantant. Saħansitra hemm postijiet fejn dawn is-CDs isiru popolari iżjed mill-marċi tradizzjonali tal-banda. Inżilna ħal-qormi biex dwar dan tkellimna mas-Sur Mas, direttur tas-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Sebastian Dominic Darmanin. Naħsibha li kulħadd jista' jagħmel li jrid jekk jogħġbu ċertu ħoss, allura jisma' ċertu ħoss. Li ma naqbilx miegħu huwa li tkun qed tagħmel il-flus minn xogħol ta' ħaddieħor. Huwa jgħid li l-akbar weġa' tiegħu hija li dawn id-diski qed ikunu kkupjati minn marċi kbar, bħalma ngħidu aħna tal-Maġġura Kwilina. Daw is-CDs, il-kompożitur xejn ma jieħu, u l-kompożitur ikun kiteb għall-marċi jkun qed juża il-mużika u l-kliem ukoll ta' xi lyricisti u hekk li l-istudji tagħna nkunu għamilniha u veru. U jkun qed idawwara kommerċjali għall-fini tiegħu biss, ġifieri dik. Dawn id-diski mhumiex aċċettati mill-kurja, dan minħabba li jistgħu waslu għal piki żejda, tantu hekk li ċertu każini tal-banet ma jħorġux dawn it-tip ta' CDs u allura jagħmlu dan l-individwi. Darmanin jgħid li minkejja li dawn qed isiru aktar popolari, il-marċi tradizzjonali jibqgħu dawk li huma u posthom ma tieħdu l-ebda diska. Inti qed tarahom hawnhekk, il-banda qed iddoq, il-brio minn qed jagħmlu. Iż-żgħażagħ qed jagħmlu il-brio, mhux biss CDs ta' synthesizer qed jagħmluh bil-banda tajjeb.